jiena, intkom li qegħdin isseguna mid-djar tagħna. Aħna lkoll naħdmu biex is-sewwa jirbaħ. Stand up for what is right. Stand up for what is right. Il-maskra tal-gvern kompli taqa' kemm fl-avvenimenti li ġraw fl-aħħar ġimgħat iżda wkoll fil-budget li kien ippreżentat. Fl-iskors mistenni li bih ingħalaq il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li l-Gvern tal-Prim Ministru Joseph Muscat daħħal kultura ta' kulħadd jagħmel li jrid. Kultura li waslet għall-inċident tal-isparatura u l-cover-up ta' din l-istess sparatura. Issa sar magħruf li Joseph Muscat qed jiddefendi lil Mallija għaliex hu involut f'din il-kawlata. Mhux tab xejn Joseph Muscat qiegħed jiddefendih lil Manuel Mallija għax hu involut fil-kawlata illi qed issir. Simon Busuttil qal li l-Oppożizzjoni se tivvota kontra l-budget għal 3 raġunijiet ewlenin li ma jagħtix direzzjoni ekonomika, għaliex hu budget bla ruħ soċjali u għaliex hu cover-up ta' gvern li m'għandux boxla morali. Il-budget li għadu kemm ġie ppreżentat ma jidentifikax settur wieħed ġdid fl-ekonomija u l-gvern qed jaħbed diffikultajiet ekonomiċi u finanzjarji. Anke l-Kummissjoni Ewropea qalet li l-budget mhux on track filwaqt li l-Power Station suppost waslet biex tiġi inawgurata għadha lanqas biss bdiet. Simon Busuttil kompla li dan il-budget u dajjef mhux biss fil-ħolqien tal-ġid iżda wkoll inġust fit-tqassim tiegħu. U semma t-taxxi li żdiedu fostna fuq il-karozzi, il-ċenzji u l-fuels, filwaqt li fakkar iż-żieda insult ta' 2 ċentesmi kuljum mill-istudenti u l-anzjani li ħafna minnhom jiddependu fuq pensjoni waħda. Iżda qar minn hekk kompla l-kap tal-Oppożizzjoni kien it-tajjir fil-konfront tal-persuni vulnerabbli u tenna li gvernijiet nazzjonalisti iġġieldu l-abbuż tal-benefiċċji iżda qatt ma qajjar lil min jieħu l-benefiċċji soċjali bħala ħallil. Kull min jieħu l-benefiċċji soċjali għax għandu bżonn għax huwa vulnerabbli, għaliex waħdu ma jistax jieqaf u hemm bżonn li ngħinuh jieqaf aħna tittimbraħ bħala ħallil u tgħidlu li tkun f'dik is-sitwazzjoni mhijiex professjoni. U kif għatlu fil-Parlament nerġa' nirrepetilu laqqas li tkun il-mara tal-Ministru mija professjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni sostna l-budget ukoll cover-up tal-imġiba skorretta tal-membri tal-Gvern. Filwaqt il-poplu ġenerali nata iċ-ċentesmi, Muscat jixtri d-deputati tiegħu bl-eluf. Silvio Parnis li se jdaħħal 210,000 euro f'5 snin, Luciano Busuttil 225,000 euro f'5 snin, Charles Bohaġar 250,000 euro, Anthony Aġuż De Celis 285,000 euro f'5 snin. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Carmelo Abela li se jdaħħal 300,000 euro f'5 snin u Silvio Xkembri bi 310,000 euro f'leġislatura. Simon Busuttil qal li huwa doppju għaliex il-gvern li qed jagħmel dawn il-pastażati ħaleb il-kwistjoni tal-onorarja fil-passat biex hu qed jagħmel fermar. Dan il-gvern flok tela u dak li kien żbaljat għamlu sew, dak li kien żbaljat għamel qar minnu. Dak huwa ipokresija. Ipokresija! Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li quddiem dan kollu in-nies jitilfu l-fiduċja fil-politika u l-politiċi. Joseph Muscat falla fl-aktar affarijiet li rabat il-karriera politika tiegħu magħhom u bir-raġun m'għadhomx jemnuh. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jirbaħ il-fiduċja tal-poplu u eventwalment l-elezzjoni mhux għaliex Muscat u l-Partit Laburista huma diżonesti iżda għaliex il-Partit Nazzjonalista iħaddan politika onesta.